Bi 15,000 bozza dawwal il-faċċata ta' daru u ħoloq attrazzjoni fit-triq il-parroċċa fin-Naxxar li dawret lejha il-ħarsa ta' Bosta. Din il-faċċata hija ta' dar Silvano Azzopardi li ħadditlu 3 snin biex lestija, hekk kif sena wara l-oħra kompla jibni fuq dak li kien rama s-sena ta' qabel. Midejjem kont dilettant. U ftit snin ilu naħseb ilu daqs 3 snin 4 kelli ħolma biex nagħmel faċċata u bdejt bil-mod il-mod. Din is-sena Silvano irnexxielu jagħlaq ix-xogħol fuq din il-faċċata ma jestuża. Fin-nofs bażikament hemm il-Madonna bil-Bambi mdawra bl-Anġli, fuq wara tal-dawl biex joħroġ l-atmosfera tal-Madonna u l-Bambin, mbagħad għandek l-istilla fuq is-sema mdawra bl-istilel. Mbagħad ninżlu għaw isfel mod differenti għandek il-biputtiqa tgħid mod differenti. Bħala bozzol il-faċċata bejtu ieħor bej 14,000-15,000. Issa t-talent ta' Silvano ġibet ukoll lajn tal-Kunsill Lokali tan-Naxxar li nkarega bit-tiżjin ta' toroq ewlenin f'dan ir-raħal. Meta nistejt il-faċċata jiena dejjem kelli ħolma biex nagħmel triq. U l-Kunsill Lokali kien avviċinali biex nagħmel triq. U jekk morru ftit prinċipali taraw disin li għamiltina. Fost toroq oħra, Silvano kien inkarigat bit-tiżjin tad-dawl fi Vjar il-Ħaddiem, dawl maħdum breqqa kbira fuq disin oriġinali tiegħu. Konxju tal-attenzjoni li nġibet wara x-xogħol tant metikoluż tiegħu, Silvano konkluda illi fil-waqt li jinsab kuntent bix-xogħol li produċa issa jinsab impenjat sabiex joħroġ b'idejat ġodda għall-miliet tal-2019. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.